Short pod jitlaq minn hawnhekk. Il-lejla tajba, nilqawkom magħna għal l-ewwel short pod tagħna, illum ser niddiskutu lokalitajiet. Magħna fl-istudio għandna l-żewġ ċittadini minn lokalità differenti, mill-Mosta u miż-Żurrieq, fejn ħanaqsmu l-esperjenzi tagħhom kif ukoll ħarresqu ċertu suġġerimenti u idejat li għandna l-kol flimkien. Biex nagħmlu dan magħna Glenn Walana, nirringrazzjawkom tal-li għamiltu kontatt miegħi u li ġejtu hawnhekk issemmaw leħinkom. Nibdew mill-ewwel għax kif tafu kull magħna nofsija, strictly half an hour, ġifieri u nagħlqu kollox, anke jekk id-diskussjoni tkun għaddejja. Mela mexxu, niftħu bl-ewwel suġġett tagħna li huwa l-komunità fil-lokal. X'taħsbu dwar dan? Il-komunità għadha l-istess kif kienet qabel, ġifiri li hemm il-komunikazzjoni nafu li xulxin biżejjed, jew qegħdin niġu restricted ġo darna mill-garax nitilgħu bil-lift tad-dar u spiċċat hemm. Glenn, il-kummenti tiegħek. Jiena min-naħa tiegħi ħanejtek fir-raħal tal-Mosta tista' tgħid li n-nies fadal ħafna nies li huma raħħala, ġifieri għadhom jiffrekwentaw il-pjazza, għadhom jitkellmu, għadhom iżuru l-gażini, għaqdiet tan-nar pereżempju, ġifieri Nista' nikkonferma x'jiena wkoll insertajna tnejn il-Mosta. Nista' ngħid ġifieri ħanejtek pjuttost active ħanejtek bejniethom, ġifieri residenti Mostin kif ukoll fuq il-Facebook illum il-ġurnata tifhem jekk hemm xi gruppi hawnhekk ġifieri. Għalana, Żurrieq għadu l-istess? Jiena lija pala komunità pala villaġġ ngħid iva, għatem sens ta' komunità, il-festa iż-Żurrieq kbira wkoll, jiġifieri festi aħjar ngħidlek, imma li nista' nikkummenta fuqha fit-triq tiegħi eżempju, indunajt il-bidla fin-nies minn meta kont żgħira kont qed nikber u issa hemm ħafna familji issa inbidlu, kellna ħafna anzjani. So issa naraw isu generational shift. L-element tal-barranin li ġew jgħixu issa f'kull lokal tista' tgħid jaffettwakom? Għamiltu ħbieb ma' xi barranin fiż-żona jew m'hemmx komunikazzjoni xejn? Ħanejtek, jiena fin-naħa tiegħi ma tantx hemm, ġifieri għadni ma tantx intqajt magħha din il-biċċa tax-xogħol, imma li hemm pjuttost integrati sew fir-raħal ħanejtek għax li tintaqa' ma' xi nies il-pjazza jew hekk. Ġifieri. Iż-Żurrieq ma nafx kif inhu minn dak l-ambitu jekk. Jiena fl-inħawi tiegħi m'hemmx barranin, naħseb iktar minn barranin ikun hemm familji minn villaġġi oħrajn, eżempju li jiġu jgħixu Żurrieq. U ikollhom qisu ma nafx jekk nistax ngħid kultura differenti, imma anke dik il-ħaġa li issellmilhom filgħodu tkun għaddejja m'għadix l-istess kif kienet, you know. U qabel kien hemm eżempju in-nies dik li ġib il-ħut, dak li ġib U jsiru jħobbu intom pereżempju fuq iż-Żurrieq Santa Caterina? Le. Jiena lija kollox l-istess. Mbagħad huma jamalgamaw ruħhom fil-kultura taħseb, eventually ġifieri alright tiġi minn post ieħor ġdid tidra l-post jew jibqgħu marbutin. Jista' jkun li forsi kind of dawk li vera mdaħlin normalment ikunu dawk miż-Żurrieq u ilhom miż-Żurrieq ġifieri minn żmien omor. Ġifieri ma naħsibx li kind of jintegraw sa dak il-level imma anka biex kind of titla' l-festa whatever. X'avvenimenti nistgħu noħolqu jew forsi idejat fej il-komunità jiena nemmen pereżempju l-volontarjat naqas ħafna. U hemm raġuni warajha għaliex fil-verità il-ħin limitat minħabba il-mara li toħroġ taħdem xogħol whatever allura jekk il-mara jinnaf anke sempliċement kienu jmorru jgħinu fil-ħażir tal-Knisja, whatever ovvjament qed jagħmlu kuntatt ma' ħadd ieħor. Illum tista' tgħid li dik spiċċat ħlief l-older generation. Sewwa. X'taħsbu jista' jsir? Minnaħatak. Kien hemm reċenti pereżempju ġast
an event li tar-raħal ħanejdu hekk kien hemm maqda tan-nar u għamlet qisu M&E Festival naħa ta' Tarġakeb fejn anka bħala lokazzjoni insertat tifla hemm fejn isir tifhem u sar event u kien pjuttost ta' suċċess tifhem li ġabu xi mużiċisti lokali. Dan fil-Mosta? Fil-Mosta eżatt Tarġakeb naħa ta' fuq u kif taqbad tgħid it was good. Okay. Riċenti saret. Riċenti, ġifieri naħseb eżatt ġifieri dis-sena żgur. U marru tajjeb taf kif kienu in-nies marru qed tifhem telgħu hemmhekk, ikun hemm il-Mostin stess qed tifhem ġifieri jiġu forsi xi nies tal-irħula viċin. Ġifieri Għara x'taħsbu jiena għandi daqsxejn idea li tinħoloq dik il-residence community, komunità ta' residenti. Mela bħalna bħalma ġejtu għaw illum u ġejt jiena, ovvjament, senza interessi ta' xejn qed nieħdu ftit ħin tagħna biex nippruvaw nejnu lil ħaddieħor nġibu ċertu awareness u dawn l-affarijiet. Minflok mhux biss qegħdin ninaqdu flimkien ukoll jekk aħna mill-Mosta eżempju ikonna komunità ta' residenti tintuża biex noħolqu attivitajiet flimkien mal-Kunsill. Jekk hemm ċertu issues li qed idejquna u qed nisimgħu aħna forsi nimxu iktar noħorġu fil-pjazza u dawn l-affarijiet. Hemm ċertu issues li qed idejquna aħna ikonna laqgħa darba fix-xahar mal-Kunsill u ħanajdulu isma' aħna di qed insibuha problema. Eżempju konna qed nitkellmu ftit qabel meta jekk triq għalqu ilek jew għamluha one way, mħolqot daqsxejn kajos filgħodu għaliex jinnaf toħloq konġestjoni ħanajdu hekk. Jiġifieri temnu fuq dan il-punt hekk x'jiena naħseb ħaniġu għaliha f'tal-ambjent ħansemmu il-kwistjoni tas-siġar ma nixtieqx noqogħdu nitlu fil-kritika u whatever u dawn l-affarijiet issa ħarsu l-qudiem u naraw darba oħra li ma tsirx il-ħaġa u ħanitkellmu forsi wkoll seta' sar aħjar id-deċiżjoni kif ittieħdet u dawn l-affarijiet fil-qosor però. Ekku, jiena naħseb illi din il-ħaġa ta' kif qed tgħid inti li jkun hemm xi residenti u joħolqu xi tip ta' komunità, dawn huma letteralment ġifieri affarijiet vera faċli biex isiru taf kif tista' nimmaġina tista' ssir kemm organizzata forsi uffiċjalment min-naħa tal-Kunsill u fejn ikun hemm xi residenti li jirrappreżentaw pereżempju. Jew nkella tista' ssir ukoll bħallum il-ġurnata kif nagħmlu sempliċement forsi grupp fuq Facebook qed tifhem. Eżatt, aħna Mosta Residents hemm xi 12,000 flus. Ħallija mhux kollha mill-Mosta, nkunu sinċira. Ma jista' jkun jiena taf x'ngħid li dak li jkun forsi inti tlaqt minn mal-ġenituri tiegħek u mhux tgħix lokal ieħor, però xorta jibqalek l-interess u għaw forsi l-ġenituri tagħhom li mhux daqshekk mitla fis-social media, allura it-tifel jew it-tifla qisu qed tiċċekkjalhom x'qed jingħad biex iwasslu l-messaġġ jew jiktbulhom huma f'isimhom. So, mhux bil-fors, mbagħad ikun hemm min jinteressaw il-lokalitajiet kollha fil-realtà x'qed isir whatever dan jħobb jaġġorna ruħu. So, why not fil-verità? Jiena taf x'iddejjaqni wkoll li isu sirna li kull ħaġa li rridu nagħmlu għall flus. Jiġifieri jekk m'hemmx element li ħanaqalgħu lira minn xi ħaġa euro tiġi fil-verità. Ma nagħmlu xejn. Issa, il-volontarjat, jekk tara barra minn Malta, hemm ħafna entużjażmu jinvolvu ruħhom whatever, iktar il-qudiem meta niġu għal tal-ambjent ukoll ħansemmu li issaqqu l-pjanti huma, ir-residenti ta' triq, tifhem jieħdu ħsibhom huma jiġifieri dan għalfejn għandna noqogħdu nistennew jekk it-triq tiegħek sabiħa fir-realtà. Ħadd gawdi minnha inti u nista' triq u tingħaqad iktar. Mela. Ifhem li fl-aħħar mill-aħħar irdu naraw ukoll il-Kunsill Lokali kind of fejsejjer u xirrit mis-sena tagħhom jew whatever. U at the end of the day, communication dejjem tkun aħjar għall-villaġġ. Ġifieri inti għandek bżonn representation mhux minn eta jew generation wieħed imma ta' kull kind of l-anzjani, il-familji, it-tfal ukoll. Tajjeb, u nistgħu nużaw l-element ta' snajja wkoll għax fil-lokali jista' jkollok kultura, artist, whatever. U namalgamhom flimkien u tista' tinħoloq anke identità għal ċertu lokalità. Iva, u f'affarijiet bħal dawn naħseb li wkoll il-Knisja tista' tiġi involuta. Aħna kellna ħafna events iż-żurriq ġew organizzati min-naħa tal-Knisja, eżempju issa kien hemm anke tal-Halloween ta' tfal u vera kind of kien event successful ħafna. Tajjeb ħafna. Mela ħanabżu għal punt ieħor, infrastruttura. Ħanitkellmu fuq nibdew mill-lat
ta' pedestrianization, ġifieri n-nies li jimxu ma jkunx hemm l-aċċess għall karozzi, jkun hemm l-aċċess għal ċertu ħin biss għal karozzi x'taħsbu fuqha. In the meantime, sur direttur itfanna clip number 1 jekk jogħġbok. Mela, u qed isiru bħalissa tisiru diversi proġetti ta' riġenerazzjoni li huma tajbin. Sewwa, però għandhom bżonn forsi dik it-twist biex bħala komunità għalhekk importanti l-involviment ngħinuhom jagħmluh il-proġett isir aħjar. Naf li jsiru bħalma sar fil-Mosta, eżempju saret il-konsultazzjoni sewwa qabel, però fejn kulħadd seta' jsemma' l-oħra, però jew jekk forsi ma kienx hemm xi nies li ma setgħux imorru jew whatever, semgħu online, okay, setgħu jagħmlu kuntatt ukoll fil-verità, però iktar nemmen li għandha tkun madwar mejda u mhux daqshekk li qiegħed fuq kamera whatever dak li jkun jiddejjaq. Sewwa u ma jispiċċa ma attendix. Mela għandna qed naqblu li għandna bżonn element ta' komunikazzjoni aħjar. Sewwa. Mela, x'taħseb għalana mill-lat ta' pedestrianization? Taqbel għandha ssir ċertu ħin whatever. Bħala konċett pedestrianization fl-opinjoni tiegħi jaħdem huwa tajjeb li m'iniex ċerta jekk jistax jiġi implemented kullimkien Malta. Għandna ħafna vileġġjaturi li huma naqra antiki u għandhom ħafna toroq dojoq eżempju, ikun hemm ħafna one ways u hekk. Ħatolħoq problema kbira mbagħad min-naħa tal-karozzi. Issa ovvjament aħna ma nistgħux dejjem ngħidu għax il-karozzi iktar importanti min-nies. Aħna kind of the priority is always the people and the pedestrians. Temmen li għandna nimxu iktar imma fil-verità naħseb di ħaġa. Għandna bżonn nimxu iktar iva, speċjalment il-postijiet fej palissa mhumiex safe. Hemm ħafna postijiet eżempju ikun hemm min-nies tal-każin dejjem jaqsmu t-triq biex memorju naħa l-oħra x'hemm xi ħaġa oħra għaddejja, xi bar whatever. U dik tolħoq problema anke għall-karozzi, it is a hazard wara kollox. U dawk l-affarijiet, dawk il-postijiet ngħid jien huma l-iktar importanti li irridu naraw forsi pedestrianization is the correct option for it. U jekk le irridu naraw mod ieħor kind of kif nistgħu insolvu problema. Jiena dejjaqni dik il-ħaġa, rrid immur nixtri għand tal-pastizzi, rrid immur nġib pakket ħalib, eżempju, tmur bil-karozza, tipparkja warah, chances fuq xi bus stop jew xi double line u meta taqla xi multa tispiċċa s-selli għax dal-pakket ħalib minn euro ġik jiswa kemm qiegħda 25 euro, 30 whatever. So Nista naraw naqra forsi. Kantu nirrabot nkunu fir-realtà, so nippruvaw nagħmlu daqsxejn effort ukoll għal-ġid ta' kulħadd u naħseb jiena. Anka meta jkun hawn dawn it-toroq dojoq forsi dawk jistgħu jiġu pedestrianized jekk hemm mod ieħor biex tmur bil-karozza eżempju. U inti għala wara kollox għandek għalfejn tidħol sal-bib bil-karozza u tipparkja quddiem id-dar. Ifhimni ħaġa li ħafna minn nies ħajjgħidu x'affarijiet dawn mhux ovvja ħnipparkja quddiem il-karozza tiegħi. Fair enough, imma ħafna postijiet barra minn Malta li għandhom pedestrianized city, ġifieri jkollok up to naħseb xi. Infatti fuq il-klip qed naraw it-trasformazzjoni wkoll li ġiblek kif kien qabel u kif ġie llum fejn dak l-eżempju wieħed minnhom huwa l-Olanda. Hemmhekk kien hemm min-naħa tal-attività kummerċjali ġifieri all out kontra il-Kunsill and whoever wanted to do the job ħanajdu hekk. Li saħan sitra kellhom jitlu l-pulizija, illum il-ġurnata tgħidilhom x'jerġgħu jmorru lura kif kienu għaliex li tagħhom żdied iktar għal xi għax inti qed tuża r-rota qegħdin ipoġġu barra n-nies b'iktar mod rilassat. Allura meta inti tħossok sigur iktar ħatmur f'dik iż-żona, inti ma tridx tmur fejn mitħaħen fejn hemm ċansi toqtok xi karozza whatever. So titmur x'imkien fejn il-moħħ verament qed jirrilassa u tista' titkellem b'mod liberu. Il-challenges li taraw, Glenn, x'inhuma ġifieri jekk insemmu deliveries whatever? Ifhem, pereżempju, nerġa' nitkellem fuq il-Mosta, ovvjament għandu jkun hemm l-ewwel nett irridu nkunu aware illi il-pajjiż huwa żgħir il-mod kif inbnew it-toroq, kif ġew pjanati d-djar. Hemm diffikultà kbira biex isseħħ din il-biċċa tax-xogħol. Imma għall-inqas nemmen illi forsi kif qegħdin fiċ-ċans kif qed tgħid inti kif qed tinbidel il-pjazza hawnhekk, pereżempju, nippruvaw imqar pereżempju nagħmlu trial run tagħha il-biċċa tax-xogħol. Jiena Glenn għamilt inizjattiva personali fuq il-paġna tar-Residenti Mostin. Bażikament kienet
għamilt poll saqsejt jekk jixtiequx li dejjem tkun magħluqa il-pjazza b'mod pedonali jew inkella fil-weekend biss. Sewwa. Il-feedback li kelli kien 70% b'xi mod jaqblu li għandha ssir pedonali, jiġifieri jekk hux fil-weekend biss jew dejjem, hemmhekk għandna qbil li 70% iridu li ssir pedonali. Mela n-nies iriduha huwa xi ħaġa tajba ħafna. Kont pjuttost sorpriż, però kien hemm questions ukoll ix-xiri ħad iġi twassal li inti wara l-bib u dawn l-affarijiet. Issa jekk Mario jitfanna clip number 3. Sewwa hemmhekk għandna naraw metodi ta' kif jistgħu jaslu xirijiet deliveries li jistgħu jiġu offruti Transport Malta, Konsil Lokali, mela inti ikollok forma ta' ċippa tkun reġistrata fuq Glen, sewwa, u inti ħatmur, ħatattivah, ħajrilaxxa dak il-troli se jaħlu li trid, daka robotiċi wkoll hemm minnhom jiġifieri, però ma ħarsux daqshekk forsi fil-bot. U x-xirja tagħmel hemmhekk u inti tasallek sad-dar. Once li l-estate terġa' tieħdu lura tpoġġi f'postu and you chip in li inti m'għadekx tagħmel użu minnu. Mbagħad tiġi għalena u tagħmel l-istess ħaġa warajk u tużaħ il-metodu. Ġifieri jekk irridu b'daqsxejn sforz hemm mezzi tajli mhux ħesel li nerġa' mmur lura whatever, imma supermarket trolley pereżempju terġa' tmur tagħmlu għax iżommlok €1. Għaliex dan meta qed jiġi offrut pereżempju servizz b'xejn ma nutilizzawx. Ma naraħiex taħdem kullimkien, speċjalment għax għandna ħafna anzjani li diffiċli għalihom biex kind of jimxu distanzi kbar u anka 5 minuti forsi jkun diffiċli għalihom. Fl-opinjoni tiegħi ikun iktar effettiv li kieku tista' tagħmel xi loading unloading, jiġifieri jekk għandek triq pedestrianized, inti xorta tista' tidħol u tipparkja eżempju maximum ta' kwarta u terġa' toħroġ u tipparkjaw il-barra. Jew pereżempju bħal pereżempju jkun hemm ħadd ingħalaq pereżempju nhar ta' Sibt, ikun hemm xi tip ta' just a barrier qed tifhem li tinfetaħ u tingħalaq. Dak jeżistu il-bollards. Eżatt. U min ikun resident kellu ikollok laqsu my windscreen u tinduna biha u il-kamera proset eżattament. U jinżlu wieħedhom jiftaħlek. U l-istess jiġri għall-pulizija, ambulazzi u dawn l-affarijiet. Tkun reġistrata awtomatikament. Ġifieri naqblu li hemm xisir. Aħna hawnhekk l-intenzjoni mhux loqgħdu immaqdru ngorru, imma li let's go a step further, nimxu passi ieħor quddiem. Sewwa. Problema oħra pereżempju fil-Gżira fuq il-medja soċjali rajt li għadha kif sar il-proġett ta' triq ta' Knisja Pedonali u qed issir kostruzzjoni u ovvjament waqt il-kostruzzjoni iġib il-ħmiex miegħu wkoll, jiġifieri taqtir taż-żejt ta' xi krejn jew makkinarju ieħor, il-ramel meta tisir delivery dak ovvjament jinżel mill-bajla biex niftehmu. U ovvjament titħammex it-triq. Issa tgħidli wara ma tnaddafx ma jkun żejt ħajtebba l-art il-ħsara li ssir fuqha. Jekk intellaw clip number 2, sur direttur, naraw dawn il-mezz apposta li jistgħu jitpoġġew taħt il-makkinarju, hemmhekk nistgħu naraw li jistgħu jsiru kemm bl-idej u fl-aħħar net ħanaraw ukoll li hemm makkinarju apposta li jagħmilha iktar faċli meta għandek proġett ikbar qed narawh bir-romblu sewwa u iktar mezz effiċjenti. Hemmhekk qed naraw it-triq fil-Gżira fej sar ovvjament dak it-tip ta' damage ħanajdu hekk sewwa. U allura qed naqblu li hemm mezzi li jsiru. Issa ovvjament dak il-kunċett forsi ma daħalx Malta u qed noriħ apposta biex jekk ma jafux bih se jgħidli isma' x'iswa l-flus. Għaliex m'għandux l-Kunsill Lokali minnaħa ġifieri l-Gvern jipprovdi dawn it-tip ta' mezz biex niftehmu ikunu għandu u jekk kontrattur qed jaħdem f'dik it-triq li hija waħda fl-aħħar mill-aħħar pedonali jista' jikkrihom minn għandu u jintuża l-waqt il-proġett, jiġu provduti awtomatika biex dak li jkun mhux kull kontrattur ħandaħlu iktar spejjeż u ma tiġix wertet imbagħad bejn dik bejn tħaffir u dawn l-affarijiet naf li hemm l-ispejjeż ukoll għalkemm jaqalgħu l-flus ukoll issir u nkunu qed nedukawhom u qed intuhom il-mezzi kollha biex aħna l-affarijiet jimxu quddiem. U dwar is-sigurtà waqt xogħol infrastrutturali, x'taħsbu? Jiġifieri it-tip ta' barriers li qed nużaw tajbin?
huma biżejjed jew nistgħu nagħmlu xi ħaġa pjuttost aħjar. Il-bankini ġifieri jekk aħna orrejt nifhem li tittaqla bankina, però m'għandniex niddevjaw forsi ġifieri nagħtu soluzzjoni oħra jekk ittaqla l-bankina fuq naħa ta' ġewwa issir oħra fuq naħa ta' barra u tidjieq il-linja għall-karozzi fl-aħħar mill-aħħar. X'taħseb Glenn? Li naf ħanejtek meta kienet tinqala il-pjazza tal-Mosta pereżempju naf li kien hemm xi complaints ħanejtek fuq is-sigurtà u nemmen illi setgħu jsiru ċertu affarijiet setgħu jsiru aħjar fejn kien hemm gandotti jew hekk u jingħalqu Mario, ċertu tista' tip ta' tellanna barriers. clip number 4 in the meantime, skużani. Mhux problem. Seta' jsiru ċertu tip ta' barriers forsi, imma mbagħad ukoll nifhem illi ifhimni x-xogħol on the go irid isir taf kif jiġifieri ħajkun hemm xi postijiet jew xi kantunieri fejn ħajkun hemm nuqqas ta' aċċessibilità. Tifhem ġifieri hija expected. Hawnhekk pereżempju qed naraw jekk Mr. Żbar ma skala hemmhekk. Sewwa, number 1 jiena dawk it-tip ta' barriers tal-plastik biex ngħidulhom hekk. Ma ħafna drabi suppost jintlew bl-ilma ma jintlewx u jispiċċak tagħmel ix-xita jinġarru jew rieħ u li huwa pjuttost aħna ngħixu f'pajjiż li pjuttost jaħkem ir-rieħ jispiċċaw kif qed naraw not aligned at all. Apparti jekk kienu timblokkaw anke r-residenza biex joħorġu. So l-element ta' rispett nixtieq naraw ukoll bejn il-kontrattur u r-resident. Għaliex faħam l-aħħar jekk isir il-gar. Hawnhekk qed naraw it-triq tal-Knisja tal-Gżira fejn kien hemm anke dawk il-grids sewwa li huma at another level u dak li jkun jista' jaqa' fih u kien hemm nies li waqgħu infatti. Allura jiena ngħid isma' jien nagħmlu platform tal-injam xi ħaġa fejn nies jitilgħu fuqha tkun iktar aċċessibbli meta l-kontrattur mhux qiegħed hemm walaq xi triq u dan fl-aħħar mill-aħħar nies iridu jitlu fid-djarhom. Hawnhekk qed naraw il-hoardings li juru l-proġetti ukoll stampa tal-proġett li jkun qed isir u naħseb huwa xi punt li rridu ndaħluh ukoll at-tender stage. Jiġifieri l-Infrastructure Malta għandha jekk mhux diġà qed hemmhekk sewwa għandha tagħmel punt f'dan it-tender li jrid ikollok dan il-hoarding tipprovdih li jkun sora ta' nies u fl-aħħar mill-aħħar mhux xibka orange li għax inti jekk hemm gandot fil-verità jekk hemm xibka orange u għalhekk bniedem anzjan żagħżugħ whatever tfixkel u l-ġemma ġol gandot ta' tispiċċax dik tibqa' sejra bik. Filwaqt li hoarding huwa pjuttost iktar solidu u dana. Fil-filmat ġabu wkoll li anke għamlu il-Green Wall letteralment bil-pjanti li dan tista' timmuvjah minn posta l ieħor u Jisu biex inqas tagħti daqsxejn isbaħ. tagħti xena isbaħ u l-construction tidher inqas bħala percentaġġ ma' dak li għamel l-impatt fuq l-ambjent. Speċjalment f'postijiet bħal il-pjazza sewwek qed tifhem fejn ikun hemm. Però naħseb at the end of the day l-iktar ħaġa li n-nies huma arrabjati ħabba l-fatt li jkun hemm ħafna construction għaddej, residential area, ħafna storbju. Il-ħinijiet forsi ma jkunux dejjem fil-ħin kif suppost, ħafna trap. U naħseb li kieku anka il-contractors kind of jieħdu dawn in-noti u jgħidu eja kind of ħanippruvaw nirrispettaw in-nies ta' madwarna. Forsi naħseb minn hemm in-nies diġà jibdew jirrispettaw. Ġifieri green walls u hekk okej dejjem aħjar imma wara kollox l-ewwel ħaġa hija l-rispett u t-tieni l-enforcement. Tajjeb, ħajkonna mmexxu kull ma baqgħna 7 minuti. Naf li l-podcast qasir hemm ħafna xi tajt nistgħu nibqgħu sejrin sada fir-realtà. Mela, l-ambjent fil-lokal fil-Mosta fil-Kastija kien kwistjoni ta' stiġar ma xiex naħu fit-tul rigward kritika naħseb in-nies qalu li kellhom jgħidu u aħna wkoll semmajna ftit leħenna fuq dik l-issue. X'taħseb dwarha fil-qasir ħafna? Fimnina naħseb illi kien hemm ħafna minn qal isma' x-xogħol irid isir u hekk qed tifhem il-problema oriġinat minn kif saret il-biċċa tax-xogħol tifhem l-approach għaliha u kif ukoll jiena nemmen illi out of common sense xi ħaġa bħal dik li qiegħda fil-pjazza tal-Mosta li jafu li ilha hemm u jafu li llum il-ġurnata n-nies saru jinħarqu meta jitmessu s-siġar u n-natura minħabba the lack of it. Għandu jkun hemm avviż qed tifhem għandu jkun hemm avviż lil residenti ħalli naraw x'jaħsbu. Jil-inkwetatni iktar li l-era isa kontradixxiet li l-għan nifisa iktar liġijiet tagħha siġar li huma indiġeni u għandhom il fuq minn 50 sena huma protetti in public spaces għaliex fl-aħħar mill-aħħar fikus naqblu wkoll li għamlu ħsarat infrastrutturali ukoll, però jekk hemm liġi forsi mhux tajba nbidluha jekk
Għanna nipaw min jaqbel. Kif saret, tifhem iktar milli it's not. Jena naħseb saret pat maġla u dak li semmejna qabel fej għandek residence community kieku kien hemm komunikazzjoni kienet tkun aħjar. Mela, ħammexxu għal punti ieħor u nitlob il-Mar jitfanna klip numru 5, il-bini l-estetika x'taħsbu fil-lokal, il-mod kif qed isir. Jiena ovvjament favur il-kostruzzjoni fis-sens li ikun jagħmel sens u jidher estetikament tajjeb. Għaliex l-industrija tħaddem ħafna nies, allura ma nistgħux literalment imwaqfuha totali u hemm ħafna djar vojta wkoll fil-ċentri speċjalment. Elena, fidejk. Li nista' nikkommenta eżempju min-naħa tiegħi noqgħod f'UCA u kien hemm xi snin ilu insomma meta daħlu dawn ir-regulations illi l-bibien tal-UCA tal-faċċata, ġifieri tal-entratura, irridu jiġu kkoloriti b'ċertu ammont b'ċertu numru ta' kuluri tista' tagħżel insomma. U fil-bidu niftakar fil-bidu meta għax aħna kellna dejjem solid wood u kont ngħid tipo ħanattuha biż-żeba għax normalment solid wood tgħid għax kwalità tajba whatever u tgħid ħasra biex tattija imma da żmien ngħid imnalla tipo għax issa vera ġew sbieħ il-faċċati kollha kuluri differenti u it ties in with Malta sort of aesthetic, traditional aesthetic. So naħseb affarijiet żgħar bħal dawn vera jgħoddu. Fil-filmat konna naraw kif kien qabel il-postijiet, eżempju jekk naqbdu San Ġiljan, il-bajta San Ġiljan, ma dak li huwa llum. Fil-verità, riċentament kien hemm xi tikkummenta biex ma s-sur Stivala nistgħu ngħidu li għalilna 20 sena ilu konna aħjar, hemmhekk ilu iktar, jiġifieri kemm ċintara dawk ir-ritratti tajt, kemm stajna mill-naħjar mill-bidunet, ġifieri mhux xi ħaġa li tal-lum imma li l-għaddejja diversi tagħna, diversi żmien. L-iskarts, problema boros fuq il-bankini, eċetera, ma joħroġ finu daw l-affarijiet. Jien għamilt daqsxejn riċerka wkoll u jekk Mario jista' jitfanna klip numru 6, ħanaraw sistema adottata f'pajjiżi barranin. Di bażikament taħdem bil-vacuuming, mela inti mort again bil-GPIs, element ta' sigurtà biex ma jgħodbulek x'affarijiet oħra, sigaretti, affarijiet minn daw. U once li tfajt il-borza tiġi vacuumed through a warehouse li jkun hemm di tiġbed sa 4 km il-bota, literalment ġifieri, inti għandek vacuum machine kbira, ħatiġbedha, jinżel ġo trak u minn hemm imur għall-landfield fej ħassir xi ħaġa tajba mill-gvern ukoll naqbel ħafna magħha hija l-waste to energy. Eżempju, mela ejja nagħmalgħu flimkien waqt li qed naqgħu it-toroq fir-realtà. Mhux llum qed nirranġaw it-toroq qed nagħmlu xi ħaġa tajba imma mhux qed naħsbu il-bogħod f'għaxar snin oħra. Għalhekk dan jrid isir ċertu kanali affarijiet minn daw ma nafx taqblux fil-qasir ma lajma. Bħala long-term solution naħseb li definitely feasible. Nistaw ukoll naraw anka fi short-term naqra solutions għax hemm ħafna rabja fija palissa. Bħala short-term solution nista' nissuġġerixxi eżempju li it-trucks jgħaddu bil-lejl, mhux bil-lejl ġifieri wara l-11 imma qabel il-11, imma tal-inqas in-nies jaslu mix-xogħol, joħorġu l-borza u jiġu jiġbruhom dak il-ħin. Punt ieħor nsemmi huwa l-parks, kif il-mod kif isiru il-parks. U ħaġa tajba ħan l-attentità u kollox, jekk ma jitfanna klip numru 7 li hu l-aħħar wieħed, naraw kif barra isiru l-parks l-ewwel nies il-passaġġi b'mod naturali iktar. Kun hemm fejn nies jistgħu jirrilassaw u jkunu iktar komdi u s-siġar huma kbar u jagħmlu d-del. Fruqat li baċi naraw dawk ta' Malta li qed isiru, jien mhux qed ngħid li ħażin, però nistgħu ninstallaw siġar iktar maturi li jagħmlu verament id-del għaliex jekk tara ħafna minnhom huma literalment in-nies fix-xemx, jew fix-xemx u l-klima tagħna ma tgħinha xejn. It-trasport rigward li scooters taqt insemmi wkoll, però naħseb li ħajkonna nagħmlu session oħra u nitkellmu fiktar fid-dettall magħkom. Pjuttost interessanti dawn il-punti kollha. Titħajru titlu fil-Konsil Lokali? Jekk li għaliex? Jiena ma nimmaġinanix. Imma kif taqbad tgħid, nimmaġina li għandu jkun hemm xi ħadd li jirrappreżenta lir-raħal kif suppost taf kif. Imma naħseb illi tkun maqtuħa li taħsbu dwar jekk hux partiti indipendenti jew indipendenti. X'għandu jkun indipendenti jew taħt il-partiti?
Jiddependi. Għandu bżon joħroġ. Ifimni għandu bżon competition ħanejtek. Jien laqwa li għamel xogħol sew. Eżatt. Mela, baqanna minuta biss, hemm xi suġġerimenti oħra minn ħatakom jiena ovvjament kont se nsemmi wkoll trasport wir storiku u s-sistema tal-Konsil Lokali ma short pod u nixtieq li tifukaw fuq biss, suġġerimenti malaj sekondi għandna. U nifakkarkom li nagħlqu. Mela, dik il-sistema tal-scooters li konna tkellimna daqsxej brief li l-ewwel li pereżempju kun hemm xi scooters u jiġu jinkrew pereżempju biex jinnisimgħu għal-qadi Mela il-pjazza. inti użajt l-scooter, telaq minn post, u mbagħad daħlu bil-fors għax il-problema kienet għax titilqhom fl-art l-emmulaw. ħaġa vera sempliċi. Allura inti tiċċepjaħ, bażikament inkella mill-kont tal-bank jibqa' jnaqqaslek id-dibatti għalek anke l-kart. Is-sistema kif jitmexxew il-kunsill lokali fis-sens x'tagħmlu differenti u forsi li ma sintki l-iktar li laqtukom fil-verità mill-lokalitajiet kollha. Kien hemm xi ħadd partikolari? Naħseb xħat li nista' niftakar on the top of my head il-sindku tal-Gżira naf li